Ir-rapport tal-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ifisser li l-Gvern u l-Partit Laburista irridu jieħdu deċiżjonijiet li jenna snin nafu li kellhom jittieħdu. Dan kien il-messaġġ komuni fl-editorjali tal-Gazzetti tal-Ħadd ftit tal-jiem wara li kien ippubblikat ir-rapport. Madankollu skiet li jtarrax mill-Gazzetta tal-General Workers Union li minflok titkellem dwar ħaddiema abbord il-bastimenti tas-sajd. Il-Gazzetta illum qalet li dak li ħareġ fil-rapport konna ilna nafuh u ngħiduh, fosthom li kien żball enormi li Keith Schembri u Konrad Mizzi nżammu f'posthom anke wara li sirna nafu d-dettalji dwar il-kumpaniji li fetħu fil-Panama. Minflok, l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat mhux biżammhom iżda proteġihom u ġiel li l-Partit Laburista jipproteġihom fil-waqt li ħallilhom l-istess saħħa li kellhom. Tantu hekk li Muscat daħħal il-mentalità fil-Partit Laburista li jew Keith u Konrad jew intraditur. Tal-istess opinjoni il-Gazzetta The Malta Independent on Sunday li qalet li s-saħħa kważi tal-allat li kellu Muscat qed tonqos b'mod maġġel la darba tmexxija tiegħu mhux tal-li ħalliet tal-li kontribwixxiet għal kultura ta' impunità li waslet għall-assassinju ta' ġurnalista. Anke din il-Gazzetta qalet li l-fatt li baqa' ma riċikeċċi lil Keith Schembri u Konrad Mizzi minkejja li kienu involuti fi skandlu wara l-ieħor olla l-impressjoni li dawn it-tnejn ħadd ma jistalihom. Il-Gazzetta Malta Today qalet li biex l-inkjesta tkun effettiva għandha tħalli l-konsegwenzi fis-sens li għandhom jittieħdu d-deċiżjonijiet. Fil-fatt fakkar kif minkejja li Roberta Bela ilu Prim Ministru 18-il xahar l-Istat għadu mhux jieħu azzjoni kontra dawk involuti fil-korruzzjoni tal-Gvern. Il-Gazzetta qalet li jekk Bela verament irid jimplementa riformi mitluba mill-inkjesta għandu jagħmel aktar milli jaqaf biss mal-kliem sabiħ. Minnaħa tagħha, is-Sunday Times of Malta qalet li għalkemm il-korruzzjoni la teżisti kemm ilu li tela l-Labor ma baqgħux jittieħdu passi u dak li sejħet bħala kanċer li jkoll il-pajjiż baqa' jinxteret filwaqt li n-nepotiżmu tela l-livelli li qatt ma rajna bħalhom. Il-Gazzetta komplet li pajjiżna irid jagħmel eżerċizzju biex ifittex ruħu iżda ma nistgħux nistennew is-snin biex jiddaħħlu liġijiet ġodda. Il-Gazzetta il-Mument qalet li dan ir-rapport ikkonferma li l-Partit Laburista falla u ma jistax ikun fdat. Fakkret kif ħafna mill-membri tal-kabinett ta' Joseph Muscat illum jiffurmaw parti mill-kabinett ta' Roberta Bela u dan juri kif wara sena u nofs Bela ma biddel xejn fil-konkret. U minkejja reazzjoni ta' kulħadd, il-Gazzetta tal-Partit Laburista għażlet li tattakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sempliċiment għax qal li reazzjoni tal-Prim Ministru kienet surreali u out of touch.